Meta provajnija bejn 96 u 98 sibna it-tempesti kollha jqumu kontra tagħna, ħadd ma bekjan. Xi provajt tagħmel bejn 96 u 98? Daħlu trasparenza, nimmodernizzaw l-organizzazzjonijiet u fuq kollox dak li għandu x'jaqsam ma' korruzzjoni, indaħlu mekkaniżmu li forsi seta' jaħdem, forsi. Issa dak iż-żmien ħadd ma rid jagħmel din ħaġa. Pereżempju aħna ridna, jien rid skur u ħasħabi ridna, illi konna sistema li biha jkun hemm maġistrat jew ġaġġ inkwirenti bil-rizorsi tiegħu. Illi kun jista' jkmanda l-pulizija. Ħadd ma rid jisma' biha. Min huwa daw il-ħadd imaqqas fil-partit tiegħek stess, ġifieri? Tal-partit tiegħek qed jinnegozjaw, tal-PN ma rridux jisma', il-Kamra tal-Avukati ma rridx tisma', il-maġistrati u l-imħalfin ma rridux jisimgħu. ċara biżejjed. Sewwa. Mela jekk għandek, ma stanni mhux sewwa xejn. Mela jekk għandek dat tip ta' blockage, hemm xi ħaġa sistemika fl-istorja. Jekk m'għandekx rieda to go the extra mile biex tagħmilha, hemm xi ħaġa ħażina. Xi ħaġa ħażina hija di. Kulħadd hawnhekk naħseb jien lest jissottometti ruħu għal ċerta disċiplina ta' ħok li darek ma' ħoklok tiegħek. U eventually mbagħad meta jkollok it-tip ta' economic growth li kellna wara 2013 dik kienet bla preċedent. Dak it-tip ta' economic growth ta' 7% real għal 7 snin waħda wara l-oħra mill-indipendenza law qatt ma kienet. Mela x'qed jiġri? Qed tikber il-massa ta' flus jiġru fl-idej, qed jikber il-ġid fl-idej, qed tikber il-konvatiż, xejdru bil-Malti, il-barma biex ikollok aktar. Fost il-private sector. Rejba, ngħidu. Rejba. Fost is-settur privat illi aħna bħala suq ħieles nibbażaw fuqu. But ovvjament il-companionage li timbena ma' strutturi soċjali oħra. Fl-akkademja, fil-kummerċ, fil-negozju, fil-ġudikatura, fil-avukaterija, fil-perizja, fil-kostruzzjoni, eccetera, eccetera, eccetera. L-ekonomija kif kibret? Anzi, nistan saqsik naqfu di tal-maġistrati għax interessat naqra dwarha wkoll. Għandu żomma tal-maġistrati, l-ekonomija interessani wkoll. Mela, ħanibdew tal-maġistrati. Inti però gvern immexxi minnek ma kellux il-jiet biex jilleġisla din ħaġa, biex kellu bżonn ta' bil-fors li għalfejn dik il-bisima. Kompli. Kellu bżonn ta' bil-fors li ikollu spiex ta' il-Kamra tal-Avukati u l-Ġudikatura li tajlek isma' ħadin nistgħu nagħmluha. Speċa mhux intom kontu tikmandaw. Imma inti tgħix f'pajjiż demokratiku, nittama' jew taħseb li qed tagħmel hekk. Kultant ikoll id-dubji tiegħi, imma. Le, il-mindset tiegħek isu jkun hemm l-awtorità tiddeċidi. Affarijiet ma jsirux hekk. Imma pereżempju. Jekk qed tagħmel bidla u lessa nkunu. Fuq l-smoke, il-Caritas ma reditix l-smoke, ma xorta daħħalni, speċa ikun hemm dibattitu pubbliku or whatever bej l-entitajiet, u mbagħad fl-aħħar niddeċidu speċa il-pajjiż. Hemm differenza bejn dik li qed tisemmi jien u l-eżempju li qed nagħtik jien. Dik eżempju li qed nagħtik jien kienet timplika bidla importanti fil-mod kif titmexxa s-sistema ġudizzjarja u kif ikun hemm mbagħad mexxu għal quddiem. Allura hija kien jagħmel sens illi l-affarijiet isiru bil kemm jista' jkun, jew laqqas b'kunsens, jew nkella diskussjoni miftuħa. Imma qed ikollu kooperazzjoni fuq għadi, sabbilli tajt twaqqaf f'maġistrat inkwirenti, jekk ma tħadd ma jkun irid joqgħod fuq. X'tagħmel? Da mhux xogħolhom. Fis-sens li jekk is-sistema ħadd Għadek ma tafx kemm hemm checks and balances, postijiet fejn għandux ikun hemm checks and balances.